Din il-ġimgħa mistenni jkollna żvilupp importanti dwar storja ta' uġigħ kbir u inġustizzja. Dan kif għandhom jiġu ippubblikati l-konklużjonijiet tal-inkjesta pubblika dwar l-assassinju makabru ta' Daphne Caruana Galizia kif ukoll dwar ir-responsabilità tal-Istat fil-falliment milli jipprevjeni milli jseħħ dan il-qtil li kieku ma kienx għax-xogħol kbir u għad-determinazzjoni ta' familja straordinarja u dawk li tawhom is-sosten li kieku maħniex hawn. Hekk saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'artiklu pubblikat fil-Malta Independent fejn qal illi minn dakinhar li Daphne Caruana Galizia nqatlet b'karozza bomba, il-familja tagħha għamlet dak li wieħed lanqas biss jimmaġina. Minflok ma ntefgħu f'kantuniera beżana fid-dulur tagħhom huma xamru l-kmiem u bdew jaħdmu. Kienu determinati li mhux biss jiksbu l-ġustizzja, iżda li jaraw li dan ma jerġa' qatt iseħħ. Irrifjutaw li jaraw li ommhom, oħthom, marthom, binthom tkun mietet għal xejn. Kienu jafu li Malta kellha tinbidel u ħalfu li jagħmlu dak kollu possibbli biex dan isir. Bernard Grech fakkar kif tilef lil kuġintu Karen Grech f'assassinju politiku vjolenti snin ilu u kif il-familja tiegħu wkoll iġġieldet għal ġustizzja, iżda sfortunatament kien kollu għal xejn. U għalhekk kiteb Bernard Grech li meta jara lil familja Caruana Galizia jerbu din l-isfida b'tant sodezza ta' karattru, ċarezza fil-ħsieb u determinazzjoni kbira iħossu mċekken. Wara snin jitolbu li ssir inkjesta pubblika, il-familja ta' Daphne Caruana Galizia poġġew ma' mejda u nnegozjaw it-termini ta' din l-inkjesta mal-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Joseph Muscat bl-għarfien li dan seta' kienet jipproteġi lil qattiela u waqt li ta' kull xahar kienet ikaxkar ix-xemat u l-fjuri minn fuq il-mafkar tagħha. Dak li għaddiet minnu l-familja Caruana Galizia waqt ħajjet Daphne kien disgustanti, imma dak li għaddew minnu wara kien ħażen pur imħallas mit-taxxi tal-poplu Malti wawċi, jikteb Bernard Grech fejn jgħid li r-reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista l-inkjesta se tkun li naħdmu qatih biex ir-rakkomandazzjonijiet ta' din l-inkjesta jkunu mwettqa kemm jista' jkun malajr. Bernard Grech jgħid li l-Partit Nazzjonalista diġà kiteb lill-Gvern fejn talbu li jsir sforz bejn iż-żewġ partiti sabiex titfassal leġiżlazzjoni skont il-bżonn u saħaq li bħala partit jinsab determinat li jwassal il-proċess għal konklużjonijiet li jisħoqlu. Nafuh lil nfusna, nafuh lil pajjiżna u lil uliedna. Jeħtieġ li nkunu l-awturi tad-destin tagħna u niktbu kapitlu ġdid għal Malta flimkien għal Bernard Grech. Anke jekk il-Gvern jibqa' jirrifjuta li jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista f'din il-ġlieda bħalma diġà għamel, il-Partit Nazzjonalista se jogħla l fuq mill-politika infantili u se jinsisti fuq bidla dejjema fil-pajjiż. Jekk il-familja Caruana Galizia kienu kapaċi jagħmlu dan minn dakinhar li raw lil ommhom assassinata, nistgħu nagħmluh aħna wkoll, aħna hawn biex inservu u biex immexxu bl-eżempju.